għaliex pajjiżna qed isejħilna u aħna rridu nkunu il-moviment ta' dil-bidla, irridu nkunu il-katalisti tal-bidla. Bibtijaj, waħdi ma nagħmilix, waħedna l-kandidati maħniex ħanamluha, pero bikom magħna ċert fuq li ċert illi nagħmluha. Dan kien il-messaġġ ta' tama li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt attività fir-Rabat fejn sostna li l-Partit Nazzjonalista poġġa lin-nies fiċ-ċentru tal-politika tiegħu għax politika tajba ma tfissirx biss ekonomija tajba imma kemm iċ-ċittadin jgħix ħajja ta' kwalità. Għana fil-programm elettorali ridna naraw li ntejbu l-kwalità tal-ħajja. Għal Alex Borg li semma kif gvern ġdid immexxi minnu kommess li joffri roħs fit-taxxa u niċeċ ekonomiċi ġodda fosthom l-AI, id-data u New Space. Dan flimkien ma' roħs fil-kontijiet tad-dawl li jsir b'investiment kbir fl-enerġija nadifa li tagħti provvista sigura. Fir-Rabat Alex Borg tkellem ukoll dwar diversi temi li jolqtu lin-nies fosthom l-overpopulation. Aħna minna pjanċar fuq il-popolazzjoni permezz ta' autorità li tkun responsabbli mill-livelli tal-popolazzjoni tagħna, li din ser tagħmel pjan għal 5 snin, għal 10 snin, għal 20 sena li ġejja ta' kif il-popolazzjoni tikber b'mod sostenibbli. Però fl-istess ħin tikber l-infrastruttura ta' pajjiżna biex tkun tista' tlaħħaq ma' din il-popolazzjoni. Pajjiżna jaffaċċja wkoll problema ta' traffiku u għalhekk il-Partit Nazzjonalista għandu pjan ċar għal din l-isfida serja. Jekk il-poplu tagħtih alternattiva effiċenti illi taħdem u għalhekk aħna morna l taħt it-triq, inti fl-aħħar mill-aħħar il-poplu għandu l-għażla u jkun jista' jagħmel l-aħjar għażla għalih innifsu. Dik hija ħbib tiegħi is-serjetà u jien għandi moħħi mistrieħ ukoll illi kif ikonna Ministru tal-Finanzi diġà qalli illi lest jiffirmaħħa. Fl-istess attività, il-kandidat Andrew Aġuż semma l-investiment li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jagħmel fl-edukazzjoni fosthom skola ġdida kull sena. Charles Azzopardi semma iċ-Child Trust Fund u kemm din hija proposta li mhux biss sabiħa imma tagħti riżultat ta' investiment fil-futur. Rebecca Borg qalet li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma ċari u mibnija fuq dak li qal il-poplu u semmiet il-fondi Ewropej li huma dritt għall-bdiewa. Adrian Delija tkellem dwar is-saħħa u spjega li l-pajjiż żgur ma jaffordjax li ma jkollniex servizzi li laħqu mad-domanda. Paul Mazzola fakkar li l-mediċina tal-kanċer taħt Gvern Nazzjonalista tkun kollha b'xejn u jingħata appoġġ sħiħ lil dawk fil-bżonn. Antom mifsud għalli hu jifhem id-tbatija tal-bdiewa u għalhekk semma li l-kont tad-dawla li jom se jorħos bi 15% u insista li l-Partit Nazzjonalista se jipproteġi d-delitti. Dan fil-waqt li jien vassallu qal il-Partit Nazzjonalista għandu pjan serju fis-settur tas-saħħa bi 3 sptarijiet ġodda f'Malta u ieħor f'Għawdex